L-14 l-edizzjoni tal-Maratona tal-Volleyball bris id-Dar tal-Providenza bdiet il-ġimgħa 19 ta' Lulju u se tiġi fit-tmiem għal ħadd 21 ta' Lulju biex b'kollox kien hemm 53 siegħa ta' logħob. Anke fis-sanna tas-sajf diversi persuni ngħaqdu sabiex jilagħbu diversi logħob tal-volleyball blan li jgħinu lil persuni li jennataw l-għajnuna mingħand id-Dar tal-Providenza. L-atleti bdew it-taħriġ tagħhom għal din il-maratona f'Ġunju u minn dawk li ħadu sehem fit-taħriġ 40 minnhom ġew magħżulin sabiex jipparteċipaw f'din il-maratona. Net News żar il-maratona li kienet qed tissir fid-Dar tal-Providenza stess fis-Siġġiewi fejn tkellem ma' diversi plejers u volontiera li kienu qed jgħinu waqt din il-maratona. Permezz tal-volleyball li ħaġa li torrobni nista' ngħin lin-nies tad-Dar tal-Providenza li tant għandhom bżonn flus u nagħmlu ħaġa tajba kif inkunu qegħdin fiha. Għalkemm di sena stajt nagħmilha bħala plejer xorta ġeddet li niġi ngħin bħala supervisor. Is-soltu nagħmluha bħala plejer għalan biex niġbir flus, però ħabba ma stajtx nagħmilha b'għid ngħin mod ieħor biex niġbir flus għal-residenti tad-Dar tal-Providenza għaliex pratikament minn hawn jagħmlu flus biex jkomplu jmexxu jkomplu jieħdu ħsieb iktar pazjenti. Il-maratona tal-volleyball tad-Dar tal-Providenza hija attività sinonima mal-komunità tal-volleyball, allura huwa ovvju li persuna li tkun interessata fil-volleyball ħad tidħol għalija matul din l-attività taqqat l-isport favorit tiegħek mal-ġenerosità tal-poplu Malti wawċi. Net News kellem ukoll mad-direttur tad-Dar tal-Providenza Fader Martin Mikallef li spjega l-importanza u l-iskop ta' din l-attività. Wieħed mill-iskopijiet ovvjament huwa li niġbru l-fondi li d-Dar tal-Providenza għandha bżonn biex tkun tista' toffri s-servizzi residenzjali lil 115 persuna li jużaw is-servizzi tagħna. Barra minn hekk ukoll hija opportunità biex inħeġġu l-volontarjat, għandna numru sabiħ ta' volontiera, ovvjament huma l-plejers imma oħrajn li qed jgħinu minn wara l-kwinti biex ngħidu hekk, supervisors, il-membri tal-kumitat, dawk li qed jieħdu ħsieb l-organizzazzjoni ta' din l-attività u ovvjament inħeġġu permezz ta' din l-attività li iktar nies jinvolvu ruħhom f'dan il-qasam tal-volontarjat. Barra minn hekk qed inħeġġu l-isports u ninkoraġġixxu l-isports biex ikollna aktar ħajja sana. Tieħu gost tara anke it-tfal ta' daw il-plejers jinteressaw ruħhom u diġà bdejna naraw illu li jidhom jipparteċipaw. U ħeġġeġ lill pubbliku sabiex iċemplu li jagħti donazzjoni għal din id-dar li tantejn persuni fil-bżonn, filwaqt li ħeġġeġ lil kulħadd biex nittrattaw persuni b'diżabilità b'rispett u bl-ugwaljanza. Illi l-soċjetà Maltija tkompli turi rispett u dinjità lil persuni b'diżabilità tigarantilhom id-drittijiet tagħhom u toffrilhom opportunitajiet indaqs. Jade England għal Net News.